Illum fl-ajruport ta' Malta waslu lura grupp ta' pellegrini wara li jagħmlu l-mixja ta' Camino de Santiago bris il-Fondazzjoni Inspire. 20 persuna, 4 minnhom diżabilità intellettwali, ħadu sehem f'din l-esperjenza sabiex iwasslu messaġġ kif nies bi bżonnijiet speċjali għandhom dritt tal-opportunità skont l-abilitajiet tagħhom. Appropriate ħafna xija a journey of self-discovery u speċjalment darba fejn għandna 4 persuni b'diżabilità li qed jagħmlu din l-attivitajiet hija kollha tiffoka fuq l-abilità tagħhom mhux id-diżabilità. Aħna bħala Inspire dejjem niffukaw fuq ability, not disability. In-nies b'diżabilità kollha għandhom il-potenzjal tagħhom u aħna bis-servizzi li noffrulhom naħdmu biex huma jkunu jistgħu jiżviluppaw dik il-potenzjal u anki jiġu iktar inklużi fis-soċjetà. Din l-esperjenza tirrikjedi li l-grupp jimxi madwar 25 km kuljum u miegħu iġor biss l-aktar affarijiet bżonjużi waqt li jkun qed jivvjaġġa minn post għal ieħor sakemm jasal fil-belt ta' Santiago de Compostela. Esperjenza dana ma tantx nista' niddiskrivihx, però il-fatt li tarhom kuntenti u l-achievement li ħadu minna li hija sodisfazzjoni kbira immens. Huwa permezz ta' hekk li persuna tista' tifhem u tapprezza s-sitwazzjoni u taħdem sabiex noħolqu sitwazzjonijiet għal dawn in-nies bi bżonnijiet speċjali sabiex ikollhom suċċess fl-esperjenzi tagħhom. Li anke jiena persuna bil-awtiżmu li llum taħbat l-awtiżmu li inħossni mburi li għamilta li jien persuna bl-awtiżmu li nisa nagħdi changing minnu għal-ħaddieħor minnu fil-ikbar fil-soċjetà għax aħna nisi u jifmuna iktar u jifmuna aħna persuna bħal ħaddieħor.